Il-Gvern ħabbar it-tneddija tal-Ġirasol Community Hub għal persuni b'diżabilità fir-Rabat b'investiment ta' €900,000 fuq medda ta' 5 snin. Dan f'konferenza tal-aħbarijiet li ħadd filgħodu propju ftit tal-jiem biss wara li l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar ċentru fit-tramuntana tal-pajjiż għal persuni b'diżabilità sabiex ikunu jistgħu jsegwu programmi ta' għixin indipendenti f'ambjent ta' dar. Fid-diskors tagħha l-Ministru għall-Inklużjoni, l-Kwalità tal-Ħajja u l-Volontarjat, Giulia Farrugia Portelli, spjegat li dan iċ-ċentru fil-komunità bl-isem Ġirasol se jkun qed jiftaħ il-bibien tiegħu l-aħħar ta' din is-sena, dan sabiex joffri wkoll taħriġ speċjalizzat fuq aspetti diversi favur ħajja aktar indipendenti lil madwar 40 persuna fis-sena. Id-dar hija lesta u jonqos biss xogħlijiet minuri li ser ikunu jibdew propju fix-xhur illi ġejjin biex il-post il-binja ssir aktar aċċessibbli u adekwata għal persuni b'diżabilità li b'xi mod jew ieħor għandhom impediment fl-immobilità tagħhom. Il-pjanti biex jibdew ix-xogħlijiet ġew sottomessi u għaddej il-proċess meħtieġ biex tinxtara l-amara ta' din il-binja li se tkun attrezzata b'apparat meħtieġ u speċjalizzat. Min-naħa tagħha l-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support Ruċi Berra stenniet li dan huwa proġett innovattiv u l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu. Spjegat ukoll li għal kull persuna li tagħmel użu minn dan il-post ikun hemm pjan individwali għaliha biex tgħin fl-indipendenza u bekk il-konfidenza ta' dawn il-persuni, dan anke permezz ta' teknoloġija assistiva. Dan il-post se jkun aċċessibbli, se jkun mammar b'affarijiet li persuni li jgħixu fil-komunità aħna nippruvaw nilħu dak il-potenzjal tagħhom għal-għejxin indipendenti, affarijiet li wieħed għal-ħajja ta' kuljum jieħu forsi for granted persuni b'diżabilità ikunu jridu jiġu malma u mħarġa kif jagħmluhom. Is-Sindku tar-Rabat Sandro Kraus tenna sodisfazzjon tiegħu għal dan il-proġett fil-qalba tar-Rabat fiż-żona tal-Virtu. Proġett li lilna qed jimlina issa b'sodisfazzjon biex inkomplu naħdmu ħalli il-politika tal-Gvern tinżel fil-lokalità. Barra minn hekk ħabbarna wkoll ftit ilu id-Day Center u allura ħanaħdmu wkoll mal-Ministeru u mal-Ministru Giulia Farrugia Portelli biex anka minn hemm inkunu nistgħu noffru servizzi lil persuni b'diżabilità ħalli verament din il-lokalità tkun xempju u eżempju għal lokalitajiet oħra kif għandna nittrattaw u naħdmu fuq l-inklużjoni.